Jeħtieġ li tiġi kjarifikata l-proċedura li l-Gvern uża għat-tmexxija tal-estensjoni ta' 500 sodda fir-residenza San Vinċenz u dan b'rispett sħiħ lejn it-trasparenza. Iddikjara dan il-Partit Nazzjonalista li fi stqarrija maħruġa mill-kap tal-Oppożizzjoni u kelliem għall-Ġustizzja u Governanza Tajba Adrian Delija, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco u l-kelliema tal-Oppożizzjoni dwar anzjanità attiva, persuni b'diżabilità u l-ġlieda kontra d-dipendenzi u l-vizzi Marija De Gwara, fejn ħabbar li se ssir talba għall-investigazzjoni. Investigazzjoni li se tintalab mill-Awditur Ġenerali li jrid janalizza l-kuntratt li jingħata sabiex jiġi mistħarreġ jekk il-Gvern mexix mar-regolamenti u l-proċeduri stabbiliti. It-talba f'isem il-Partit Nazzjonalista se ssir permezz ta' 3 membri tiegħu fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Din it-talba sabiex l-Awditur Ġenerali jinvestiga se ssir wara li l-Gvern naqas illi minnu fih jiċċara l-fatti dwar il-proċedura li ntużat għat-tmexxija ta' din l-estensjoni f'San Vinċenz. Dan meta artikli li deru fil-medja lokali qalu li joint venture privat ingħata direct order ta' 274 miljun euro mill-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali sabiex titmexxa estensjoni ta' 500 sodda li għad trid timbena f'San Vinċenz. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva fi stqarrija kien ċaħad iżda din ġiet kontradetta minn dak li ppubblika l-Gvern stess fil-ħarġa tal-Gazzetta tal-Gvern tal-20 ta' Lulju ta' din is-sena. Kelliem mal-Ministeru għall-Finanzi kien qal li l-Ministeru ma kienx approva din id-direct order u ntalab rapport wara li l-Ministru Edward Cicluna qal li ma kienx jaf b'dan it-tender ta' aktar minn £250 miljun. Id-Dipartiment tal-Informazzjoni kien irribatta kummenti magħmula mis-Segretarjat Parlamentari għal persuni b'diżabilità u l-anzjani li prova jagħti l-impressjoni li n-notifika li deret fil-Gazzetta tal-Gvern kienet żbaljata min-naħa tad-DOI. Id-Dipartiment tal-Informazzjoni iżda kien ippreċiża li xogħlu hu li jippubblika l-informazzjoni mibgħuta mill-Ministeri u entitajiet pubbliċi u hekk għamel f'dan il-każ. Fid-dawl ta' dan kollu u fin-nuqqas min-naħa tal-Gvern li jiċċara s-sitwazzjoni, l-Oppożizzjoni qed tagħżel li permezz ta' 3 membri fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Beppe Fenekadami, Kristi De Bono u Claudio Grek, titlob lill-Awditur Ġenerali jinvestiga l-kuntratt sabiex f'ġieħi trasparenza u l-governanza tajba jiġi ċċarat u stabbilit xi proċedura ntużat għat-tmexxija ta' din l-estensjoni fil-kumpless tal-anzjani f'San Vinċenz.